Bla dubju li se tinħass nostalġija qawwija hekk kif negozju bejn tliet aħwa se jasal fit-tmiemu wara 55 sena ta' operazzjoni. Ronald Dimek li huwa wieħed mis-sidien spjega ma' Net News li ilu omru jaħdem f'dan il-garaxx u li xogħol bħal dan jirrikjedi dedikazzjoni kbira. Huwa jirrakkonta kif beda dan in-negozju lura fis-sittinijiet u jiftakar li meta beda dan in-negozju iż-żona ta' madwar il-garaxx kienet kollha eliqi. Negozju tagħna hekk bena l-garaxx il-papa u tajjonna biex nibna naħdmu fiha ħana bdejna jisu bis-sena biex 1967 u bqajna għaddejjin sal-lum, jiġifieri fuq 55 sena. Bdew ħuti l-kbar u mbagħad kont mill-iskola komplejt magħhom jiena u issa wasal iż-żmien li nirtiraw. Dimek għalinna li juħut mill-klijenti ilhom jagħmlu użu mis-servizzi tagħhom għal madwar 40 sena. Interessanti il-fatt li 3 ġenerazzjonijiet laħqu dan in-negozju miftuħ u għamlu użu minn dan il-garaxx meta nqalatilhom xi problema fil-karozza. Klijenti lejali li saru qishom familjalih. Ronald Dimek qal ukoll li meta tasal l-aħħar ġurnata se jħoss nostalġija qawwija, iżda fl-istess ħin iħossu lest għal pass li jmiss f'ħajtu. Meta tasal il-ġurnata tħoss nostalġija qawwija għal fatt li tkun trabbejt ġo dal-post u mbagħad qisek tittoħroġ imma m'hemmx tagħmelu. ċirku tal-ħajja. Dan il-garaż se jagħlaq fl-aħħar ta' dan ix-xahar u wara li jasal fit-tmiemu dan il-kapitlu Dimek jixtieq li jqatta' aktar ħin mal-familja tiegħu f'din il-fażi l-ġdida ta' ħajtu.